Mexjin ġmielhom ix-xogħlijiet fuq il-proġett tas-Central Link fejn fis-saqqajja l-ħadd filgħodu tlestew l-aħħar xogħlijiet essenzjali biex tinfetaħ ir-roundabout li taqqat il-bypass ta' Żebbuġ mas-Central Link. One News mar fuq il-lan tax-xogħol fejn il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Infrastruttura Malta, l-Inġinier Frederick Azzoppardi, spjega kif ix-xogħlijiet li jirrikjedu l-luq ta' parti kbira minn triq qegħdin isiru fil-ħdud u l-festi meta ma jkunx hemm ħafna karozzi fit-toroq. Għada tnejn li hija ġurnata tax-xogħol għalkemm tinqabad bejn il-ħadd u festa, imma hija ġurnata tax-xogħol għadna attenti u qegħdin naraw li ma jkunx hemm elu maġġuri, anzi kull ma se jkun hemm ftit għaluq żgħira, allura maħniex nantiċipaw problemi għal min irid juża din il-junction kifet tant importanti. Ix-xogħlijiet fuq ir-roundabout se jippermettu lil min jivvjaġġa minn dawn in-naħat biex jużaw dawn it-toroq mit-tnejn. Dawk li jkunu ġejjin minn naħa ta' Ħattart, dawk li jkunu ġejjin minn naħa ta' Żebbuġ jistgħu jużaw din il-junction, din ir-roundabout b'mod komdu biex jitlaw li jew jitlaw lejn naħa tar-Rabat jekk iridu jkomplu traġett tagħhom lejn naħa ta' fuq tal-pajjiż. Jew inkella jridu jmorru lejn ta' Qali, jew ma ħażebux jridu jmorru lejn Ħattart, jistgħu jduru mod faċli mar-roundabout u jidħlu lejn ta' Qali. L-inġinier sostna li sal-aħħar tal-ġimgħa d-dieħla se jitlesta x-xogħol kollu f'din iż-żona qabel tibda s-sena skolastika ġdida. Nixtieq hawnhekk nirringrazzja kull min juża toroq tal-paċenzja kbira li qed jieħdu anke bina għax ovvjament nifhmu li aħna toħloq ċertu inkonvenjent għal kull min juża dawn it-toroq, imma naħseb finalment hekk kif il-lessu tal-proġett ser ikun proġett importanti għax jiffaċilita il-dawk kollha mhux biss min juża l-vettura bħala karozza, imma anke min juża r-roti jew bil-mixi, imma se qed jiffaċilita l-aċċess għal kulħadd f'dan iċ-ċentru tal-pajjiż.